Dak li ġara f'dawn l-aħħar ġimgħat ma kien skrutinju imma attakk insensat u ta' vendetta koordinata. Dan intqal mill-Ministru Clint Camilleri f'kitbu fuq Facebook fejn reġixxa għal rikors ieħor għall-inkjesta maġisterjali minn dawk li sejjaħ l-istess nies lejlet il-miliet. Intqal li dan u dwar proġett tal-Gvern li l-Partit Nazzjonalista ħalla jikrolla u qata' qalbu minnu u ħalla raħal sħiħ mingħajr l-aċċess prinċipali. Qal li l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tiegħu b'sensiela ta' reati kriminali b'akkużi ta' ħabs. Intqal li fl-aħħar ġimgħat kien hemm manuvri fil-konfront tiegħu familtu u anke nies oħra. Il-Ministru Clint Camilleri qal li huwa inġust fil-konfront ta' kulħadd li hemm min juża l-liġijiet li suppost ikunu it-tarka taċ-ċittadin għal anijiet perversi u politiċi. Huwa qal li hu jiġħad bl-aktar mod kategoriku dawn l-insinwazzjonijiet kollha imsemmija u qal li m'għandu l-ebda problema li rispondi għal mistoqsijiet meta jkun hemm il-bżonn.